Tnedit it-tielet edizzjoni tal-Postdoctoral Fellowship Scheme li għandha lan li ssaħħaħ il-karriri ta' dawk li temmew b'suċċess l-istudju ta' dottorat u bekk jinħoloq pont aktar b'saħħtu bejn ir-riċerka akkademika u l-industrija. Din l-iskema nazzjonali li bdiet fl-2022 qed terġa' tikseb spinta ġdida bħala parti mill-viżjoni tal-Gvern li jibni ekosistema ta' riċerka bbażata fuq l-eċċellenza u l-impatt soċjo-ekonomiku. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kit Azzoparditanti li nieda l-iskema saħaq li xenarju globali hija dejjem jippremja aktar ir-riċerka kollaborattiva ma' intrapriżi u li Malta trid tiqpa' timxi ma' żminijiet. Irrid ngħid li dan huwa programm importanti ħafna għaliex għalina r-riċerka ma rridux li tkun bħal xi ktieb li jiġbor it-trab fuq xi xkaffa. Irridu li jkollna riċerka applikata għal daqstant l-importanza ta' dan il-programm ta' riċerkaturi mill-Università ta' Malta flimkien mal-industrija u rajna kif dan il-programm saħansitra ġie mfaħħar mill-Kamra tal-Kummerċ. U tant hu programm ta' suċċess li dan il-programm irreplikajnieh kif ukoll mal-MCAST flimkien mal-Chamber of Small and Medium-Sized Enterprises. Azzoparditanti żied li l-iskema tmur id fit mal-prijoritajiet tal-Baġit 2026 li jenfasizza fuq l-innovazzjoni u l-iżvilupp ta' karrieri speċjalizzati fundamentali għar-reżiljenza ekonomika ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu ir-rettur tal-Università l-Professur Alfred J. Vella faħħar il-programm bħala strument vitali biex jisaħħaħ l-ekosistema nazzjonali tar-riċerka. Fakkar li 77 kandidati gradwaw b'dottorat f'Marzu li għadda u li l-koll huma eliġibbli għal din l-opportunità. Din it-tip ta' riċerka jiena nħoss li hija l-iktar waħda ħanetek prezzjuża il għaliex tħalli l-effetti tagħha fuq il-komunità immedjata jekk għandek apparatur ekonomiku li qiegħed f'Malta jekk qed jagħmel profitti hu mill-business li qed jagħmel da qed jgħaddihom direttament anzi lill-nazzjon anki mit-taxxi pereżempju li jitħallsu. So turi kif iktar ma tkun qawwija l-edukazzjoni u tajba, iktar l-effetti fuq il-well-being tas-soċjetà jinħassu malajr. L-iskema jiffrotta kollaborazzjoni bejn il-Gvern, l-Università ta' Malta u l-Kamra tal-Kummerċ li flimkien qed jagħtu spinta strateġika lir-riċerkaturi lokali.